Signori, nsemmilkom natikom is-serata t-tajba u nilqakom għal-edizzjoni oħra tal-programm Naturalment, il-programm dwar l-ambjent naturali, l-unika programm dwar dan is-suġġett li propju qed jiġi diskuss fuq televiżjoni Maltija f'dawn l-iskedi tal-ħarifa u tax-xitwa. Programm li matulu ta' kull ġimgħa kif tafu qed nesploraw temi marbutin mal-ambjent naturali u żbuħija ta' pajjiżna, imma f'ċertu programmi qegħdin ukoll immissu ma' temi li forsi mhumiex daqshekk marbutin mal-ambjent naturali, però b'xi mod għandhom rabta ma' dan is-suġġett. U fil-fatt illum se nkunu qed niddiskutu wieħed minn dawn is-suġġetti. Għaliex fl-ewwel parti tal-programm tal-lum se nkunu qed niddiskuti l-importanza tan-natura il-konnessjoni ma' natura għal persuni bi bżonnijiet bi problemi ta' saħħa mentali. Fit-tieni parti mbagħad se nkunu qed niddiskuti wkoll mixjiet fin-natura li torganizza BirdLife Malta, żewġ temi li huma nistgħu ngħidu marbutin ma' xulxin li se nkunu qed niddiskutu f'dal programm tal-lum. U proprju għall-ewwel parti bi pjaċir nilqa' miegħi fl-istudio żewġ persuni li ġejjin minn żewġ entitajiet nistgħu nsejħulhom soċjali. Għandi fl-istudio illum l-Assistant Manager Learning and Development tal-Fondazzjoni Richmond, Denise Buġeja, u l-Melkin Portelli, illi nilqgħu wkoll bi pjaċir hawnhekk li huwa membru tal-board trustee ta' Walk and Talk, illi se nkunu nafu x'inhi eżatt għaliex għalkemm illum hija entità nistgħu ngħidu organizzazzjoni li qed torganizza ħafna attivitajiet kull xahar anke b'kollaborazzjoni ma' BirdLife Malta, però forsi mhux kulħadd jaf x'inhi Walk and Talk. U allura xtaqt li nagħti spazju wkoll lil din l-organizzazzjoni. Fil-każ ta' Richmond Foundation, BirdLife Malta għandha relazzjoni minn qrib ma' din il-fondazzjoni għaliex fil-passat u anke bħalissa organizzat diversi attivitajiet u anke sessjonijiet ta' ekoterapija fin-natura mal-Fondazzjoni Richmond. Nilqakom magħna it-tnejn, grazzi tal-li aċċettajtu l-istedina, e nibdew billi fil-qosor nispjegaw ftit x'xogħol tagħmel pereżempju jekk nibda minnek il-Fondazzjoni Richmond biex tressaq għax nafu anke riċerka Turina illi persuni bi problemi ta' saħħa mentali jekk ikunu qrib in-natura jibbenefikaw. Iva. Illo ħaġa, grazzi tal-istedina, Nathaniel. Mela, Richmond ħa tagħlaq 30 sena s-sena d-dieħla. So ilha ħafna ovvjament taħdem f'dan is-settur ta' saħħa mentali. Kif nafu ġifier mir-riċerka, mill-affarijiet li naqraw, kemm hu importanti l-ambjent, kemm biex innaqsu l-istress, jiġifieri anke xi ħadd li m'għandux problemi ta' saħħa mentali, li xi ħadd iqatta' il-ħin tiegħu fl-ambjent ta' baħar, ta' ħdura, ġaħatejn l-istress level u l-affarijiet li għaddejn bi ċertu ħsibijiet, ċertu problemi, ġifieri anke problem solving. Hemm ħafna riċerka li anke jekk xi ħadd li mhux għaddejn minn problemi ta' saħħa mentali, diġa ħadkun tajnuna. Għal nies li għaddejjin problemi ta' saħħa mentali, this is an extra plus. Ġifieri apparti li jridu jagħmlu xi ċertu affarijiet biex jgħinu s-saħħa mentali tagħhom, l-ekoloġija, so ekoterapija, ħatejnhom ħafna iktar meta nitlu għal depression, anzjetà, PTSD, ġifieri hemm ħafna mart li msemmi kemm l-ekoterapija ħatkun tajnuna għal nies li għaddejjin minn daw il-problemi ta' saħħa. Ħanitkellmu issa ovvjament dwar kif aħna bħala BirdLife Malta jna għadna magħkom ukoll biex noffru daw is-servizzi. Ma ħandux ftit fuqek Melkim. Fuq l-istess linja, ġifieri s-saħħa mentali, problemi oħrajn li minnhom jgħaddi l-bniedem, walk and talk twaqfet propju jekk mhux qed ngħid ħażin u x'hekk propju minn dan il-għan minn ċerta rejx il-hallway li ma setax tkun magħna llum, però dan huwa l-għan. Spjegħanna ftit. Bażikament hemm ħafna benefiċċji bej in-natura u s-saħħa mentali. U aħna li nagħmlu darba f'xahar norganizzaw walk ħalli n-nies jistgħu jiltaqgħu ma' nies li għaddejn minn affarijiet minn affarijiet simili bħalhom. Għaddejn l-istess problemi bħalhom. L-istess problemi, l-istess sibijiet u affarijiet hekk, ħalli jistgħu literalment jagħmlu walk and talk. Jimxu jitkellmu ma' għalhekk msejħa walk and talk. Eżatt, eżatt. Imma bażikament il-walks kull xahar nażlu post differenti. U dejjem fin-natura għax hemm ħafna benefiċċji. Natura, eżatt. Iġviri jek namlu, jena naċċel. U dit waqfet minn Rejx il-Hallway? Eżatt. Spiega għanna ftit minni Rejx il-Hallway u għanda storja taħħa u koll għaliex waqfet di l-organizzazzjoni. Rejx il-Founder ta' Walk and Talk. U għanna xili tratti taħħa għanna rawum. Rejx il-Founder ta' Walk and Talk. I għaddit minn fazi diffiċli fħajjeta ġviri minnaħa ta' saħħa mentali. U aħna l-tqajna kellna l-istess
l-istess problemi, bażikament meta kont nażar. U hi kienet tmur timxi ma' ħabib tagħha fin-natura u indunat il-benefiċċji u qalet li aħjar nagħmel xi ħaġa jiena biex nistgħu nkun ngħin xi ħadd ieħor. U b'hekk bdiet bażikament, hi u ħabib tagħha u bdew jorganizzaw daw il-walks. U issa qed jiġu ħafna ġifieri kull xahar ikollna bejn 30 u 50 ruħ ġifieri jiġu jimxu. Għandna volontira ġifieri bħali li jiġu u jitkellmu man-nies, għandna kollaborazzjonijiet mal-Bird Life u mal-Richmond ukoll. Mal-Assoċjazzjoni tas-saħħa mentali ukoll. Eżatt, eżatt. Iktar tard ħa naraw ftit filmati wkoll ta' dawn l-attivitajiet u nitkellmu ftit ukoll anke dwar kif wieħed jekk għaddej minn daw it-tip ta' problemi jista' jattendi jew jingħaqad magħhom biex jieħu ftit għajnuna. Ħa nerġa' ndur ftit fuqek u issa nitkellmu ftit dwar ir-rabta li rbatna flimkien relazzjoni li bnejna flimkien matul is-snin Bird Life Malta minn ma jafx maħniex biss ovvjament organizzazzjoni tal-għasafar u tan-natura, iżda per eżempju waqqafna program, proġett illi kien jismu Blooming Minds. U fatt għadu għaddej, naqqas ftit mir-ritmu konna nitkellmu qabel il-programm minħabba s-sena tal-pandemija, sentej tal-pandemija, però ippruvajna noħolqu programm infassal apposta ta' ekoterapija, ġifieri terapija fin-natura għal klijenti tagħkom x'hekk wara kollox tgħidilna ftit dwar da' servizz u anke servizzi oħrajn. L-ewwel ħaġa qabel Blooming Minds, Bird Life ħadem ukoll ma' Richmond, jiġifieri kien hemm proġetti fejn stidnu r-residenti tagħna anke tfal biex jaraw l-għasafar u kien hemm anke affarijiet fejn ġew irranġaw il-ġnien tagħna. Jiġifieri Bird Life u Richmond kienu qed jaħdmu flimkien anke qabel Blooming Minds. Blooming Minds kien xi ħaġa li seħħ fit-2019. U l-ideja ta' Blooming Minds kien imqassam f'ġiex partijiet. L-ewwel parti kienet li kienu qed jiġu membri minn tal-Bird Life jitkellmu mal-klijenti tagħna, residenti tagħna u jinformawhom kif l-ambjent huwa tajnuna s-saħħa mentali tagħhom, kif jistgħu jżommu ġnien, kif jistgħu jiżiraw l-affarijiet u jtuhom ċertu informazzjoni, gardening, l-ambjent, annimali li forsi l-klijenti ma kinux jafu. U għalmuhom u ġabuhom iktar qrib tan-natura. U dik kienet isa l-ewwel fażi fejn kienu qed jiġu l-attivisti minnaħa tal-Bird Life ikellmu l-klijenti tagħhom u jinformawhom fuq l-ambjent. It-tieni parti mbagħad kienet fejn kienu qed jagħmlu attivitajiet għall-klijenti li fejn ħarġu mir-residenza, marru jaraw xi park. Ġew fir-riservi naturali tal-Bird Life. Riservi naturali, għamlu xi activities magħhom, xi crafts u xi affarijiet magħhom. Fejn hemmhekk anke residenti stess. Hands-on. Eżatt, ir-residenti stess tkellmu għalu kemm kienet tajnuna din l-attività u this session għas-saħħa mentali tagħhom. Ħawa fek ftit, ħa naraw mela allura feature li għandna dwar Blooming Minds feature qasir li jiġbor fih dal-programm. U ma nitkellmu ftit nidħlu fid-dettall fuq il-benefiċċji li diġà semmejt fil-bidu inti, l-istress, il-depressjoni, imma ħa naraw dan il-feature fuq il-proġett Blooming Minds. Thank you.
Emmek feature dwar Blooming Minds. Meta konna qed naraw il-feature, ftakart f'punt li tella waqt li kont qed nagħmel ftit riċerka għal dar il-programm, ħanqabbilek ftit id-differenza bejn il-persuni li jgħixu fl-urban u il-persuni li jgħixu allura mhux fl-urban. U f'Malta kif nafu il-maġġoranza ngħixu fl-urban. Fil-fatt l-istatistika turi li għandna 96% 96% tagħna l-Maltin il-popolazzjoni ngħixu fl-urban. U mir-riċerka li saret u milli kont qed naqra jingħad illi dan waħdu diġà jfisser riskju ogħla ta' ċertu tip ta' mart madwar 40% pereżempju minn depressjoni u riskju ogħla ta' 20% ta' anxiety disorder. Ġri il-fatt li inti anka ejja ninsew l-ekoterapija u sessions li qed isiru bħalma rajna f'dan il-filmat, ma il-fatt li inti tgħix fl-urban diġà għandek dan iż-żvantaġġ. Ġri il-fatt li aħna noħorġu immorru allura fin-natura, ġri dawn huma ċifri statistika ippruvata u x'hekk. Yes. Le, inti, mela, l-ansjeta u d-depressjoni memħat li twilet bija. Hemm ħafna riski li ħatolqot il-kulħadd, jiġifieri jien hemm riskju f'kull bniedem għandu xi riskju issa jew għadda minn xi żmien diffiċli f'ħajtu jew xi ħadd fil-familja tiegħu li għandu xi mart mentali, hemm ħafna riski li ħajolqtu xi ħadd ħajolqtu l-kulħadd. Issa ovvjament li inti ħatot f'post urban. Ġidi waħda mill-fatturi. Ija, jiġifieri waħda li toqgħod fl-urban hemm ħafna iktar li kan semmu pollution, so għandek iktar noise pollution, għandek iktar sens ta' kaotika l-ħaġa li ħatejx fl-ambjent iktar li l-ħdura, għandek il-kalma ta' filgħodu li dik ġa ħadtik ċertu livell ta' paċi. I mean li tqum filgħodu tisma' l-ħornijiet ipaqgħu jew tisma' l-istorbju ta' xi trakkijiet, whatever it is the case. Ħafna milli tqum tisma' l-għasafar ipes psum. Jiġifieri dik ġejja xi ħaġa bla ma trid kif tisma' l-għasafar ħadtik ċertu x'ismu serħan ġo moħħoku. Jiġifieri iva hija xi ħaġa li tkun ta' iktar riskju għal xi ħadd li jgħix f'dik tip ta' kaotika. Issa li rridu nżommu f'moħħna, jekk xi ħadd minn dejjem trabba f'dak l-ambjent, minn dejjem trabba dak il-livell ta' urban, hija xi ħaġa natural tiegħu. Ġifieri, iktar naraw ir-riskju għal xi ħadd li nbidel. Li kien jgħix f'ambjent, tipo f'iktar ambjent kalm u iktar ambjent ta' paċi. U marf. U qabel, fim ta' xija il-natural tiegħu. Melkim, l-istigma dwar is-saħħa mentali. Taraw li qed tonqos f'Malta anke grazzi għall-attivitajiet li qed isiru, għall-awareness li qed inħoloq. Iva, ħafna, speċjalment jekk nkun para meta kont żgħir jien u issa naqset ħafna. Għad hemm xogħol li rridu nagħmlu biex naqsu iktar, għax inħoss li xorta qedhem u speċjalment ċerta ġenerazzjonijiet f'Malta stigma hija kbira milli pereżempju ngħidu l-millennials pereżempju stigma qas mill-bar imma naqset, grazzi tal naqset. U grazzi wkoll għall-awareness li qed inħoloq minn organizzazzjonijiet bħalkom u l-attivitajiet li jsiru. Bħalna u ħafna organizzazzjonijiet għaw Malta fuq is-saħħa mentali u anke organizzazzjonijiet li m'għandhomx footing ġol saħħa mentali mhux xorta jieħdu interess bħal BirdLife li BirdLife organizzazzjoni fuq l-ambjent. Ekku, fil-fatt mhix il-linja tagħna, imma rajna li hemm vantaġġi li ovvjament nistgħu nwasslu hemm barra lill-klijenti tagħkom it-tnej pereżempju u dħalna fiha. Inti wkoll għaddejt minn storja jew kellek storja eating disorder kont qed issemmin. Għajdinna ftit l-istorja tiegħek ukoll fil-qosor. Meta kont teenager għaddejt minn mill-anoreksja u dom tiġifieri biex irkuprajt. Kulħadd għandu ħin differenti kemm idu biex jirkupra, ma domt mhux ħażin. Imma mbagħad ħassejt li nixtieq nagħmel xi ħaġa għal ħadd ieħor, ħalli minn ħaġa ħażina noħroġ xi ħaġa tajba. Nkun nista' nagħmel xi ħaġa għal ħadd ieħor. U bdejt organizzazzjoni tiegħi, Eating Disorder Support Malta, li essenzjalment web-based, ġifieri naħdem fil-qasam tal-IT u qed ħanuża l-skills tiegħi biex nikkrea xi ħaġa għan-nies għax ma kienu xejn online għal eating disorders. Ovvjament illum jekk titfittex fuq xi ħaġa qed toħroġ il-mobile u tagħmel search fuq il-mobile. Jekk tagħmel search fuq eating disorders għal Malta ma ssib xejn. Mhux kull ma tikteb hija tajjeb bħala informazzjoni fuq li ddaħħal għax ikun hemm websites li ma jkunux daqshekk. Websites u anke social media pereżempju ħafna l-affarijiet fuq social media huma folots.
ġifieri iddeċidejt nikkrexa ħaġa għalihom. U bekk iltqajt ma' Rachel ta' Walk and Talk u qalt li x'kien qed tagħmel u ħadt interess u bdejt immur dawk il-walks u bdejt nara l-impatt li dawk il-walks qed jagħmlu fin-nies. Ma nafx jekk rajniex diġà l-filmati tal-walks għax ma kontx qed insegwi televiżjoni waqt li niddiskutu, però għandna filmati wkoll tal-walks li torganizzaw kull xahar u li Birdlife Malta qed tattendi kull xahar ukoll flimkien ma' diversi organizzazzjoni toħra bħal Richmond. Ħana ġentu fuqek fuq l-ekoterapija. Rajna hemmhekk element minnhom, jiġifieri il-klijenti tagħkom fir-riservi li ġarajna l-filmati u anke aħna ġejna Villa Chelsea pereżempju, ma jeżistu tipi differenti ta' ekoterapija x'inhuma? U jekk wieħed irid imur għal dan il-tip ta' servizz, x'irid jagħmel? Ekoterapija hija xi ħaġa tista' tagħmel ġenerali, jiġifieri tista' tagħmilha inti waħdek jew tista' tagħmilha bħala grupp. Ovvjament meta tkun social ħa tagħti elementi differenti oħra. U għandek vantaġġi kbar xi jekk tkun bħala grupp naħseb. Eħe, għax inti għandek affarijiet soċjali wkoll, jiġifieri jekk xi ħadd qed ibati minn depressjoni eżempju u qed jagħmel ekoterapija ma' xi ħadd ħa tgħin ukoll fil-livell ta' li qed jitkellem, li qed jissoċjalizza, so ħa tagħti vantaġġ mod ieħor. Issa aħna hawn Malta aħna limitati bl-ekoterapija fis-sens ta' ħdura. Thank God għandna ħafna baħar. So l-ekoterapija tista' ssir ħafna modi differenti. Tista' ssir li xi ħadd imur għall-avventura fin-natura. So tista' tkun hike, tista' tkun xejdulu daw li slajdi għaw palissa waħlitli fuq il-ħabel, tista' tkun climbing, tista' tkun attività fuq il-baħar ukoll naħseb. Attività fuq il-baħar, jomu, scuba diving, daw ma kollha forom ta' ekoterapija. Li daw qed ngħidu bħal avventura, so xi ħadd li jħobb l-avventura jista' jaqgħad l-ekoterapija u tkun ta' 1+1. Tista' tkun ukoll ġust mur f'post naturali, inti tuħol ħin tiegħek, tista' tipprattika ħafna affarijiet differenti, tista' anke toqgħod tikteb, tista' anke toqgħod mitluq, ġifieri ġust. Minnha nifissa hija terapija wkoll. Eżatt, l-idea warajha hi li toqgħod iktar attent għal ċertu affarijiet, eżempju li toqgħod iktar attent għal ħsejjes, li inti tħares toqgħod iktar attent għal ċertu kuluri. Bla ma trid bil-blaġla tal-ħajja daw l-affarijiet aħna qas nagħtu kasu. So again, this is ħaġa li jien nista' nagħmel immur sal-witt taħdejja u nagħmilha xi ħaġa ta' kuljum. Tista' wkoll tkun mixja mal-baħar, għandna ħafna jew mixja f'ċertu natura, so mhux ġust immur noqgħod bil-qiegħda imma mmur mixja. Hemm ħafna tip ta' ekoterapija differenti li nagħmel gardening. Jiġifieri anke li nagħmilha d-dar ma tkun tajnuna. Li tagħmel gardening anke f'pod żgħira, ħa tkun tajnuna wkoll li inti ħa tgħinni ħa tara oġġett tikber li inti żrajt, ħa tuħu ħsieba, ħa tara ħa tikber, jiġifieri tik ċertu pride ukoll li inti kabbart din il-pjanta. Hemm ħafna tip ta' ekoterapija li inti qed tagħtina pariri ta' esperta il dawk li jixtiequ jagħmlu din it-terapija huma. Però mbagħad hemm servizzi speċifiċi li toffru bħala fondazzjoni. Fil-qosor, jekk jien għandi bżonn is-servizzi wasal fl-istadju, għandi bżonn il-Fondazzjoni Richmond għall-għajnuna. X'irrid nagħmel u x'tip ta' għajnuna ningħata? Mela, għas-servizzi ta' Richmond għandna differenti. Għandna residenza li huma l-hostels u għandna wkoll il-programm li huwa Villa Chelsea. U mbagħad għandna wkoll min għandu bżonn l-għajnuna tagħna imma mhux residenza, ġifieri għandna l-community services li l-istaff tagħna imorru njaraw lin-nies fil-komunità u għandna wkoll is-servizz tat-terapija għall-adulti kemm għat-tfal u għandna residenza ta' tfal li huwa programm. Issa biex ifittxu l-għajnuna tagħna jistgħu jew iċemplu jaraw x'noffru x'ma nofrux kif nistgħu nkunu tajnuna. Jekk hemm bżonn ta' għajnuna residenzjali jkollna bżonn nitkellmu iktar mat-terapisti u mal-psikjatra, imma l-aħjar mod huma li jċemplulna jkellmuna. Għandna il-helpline ukoll li tista' tkun tajnuna meta jkunu jixtiequ jitkellmu ma' xi ħadd ta' professjonali u jgħidu lna għax nixtiequ x'għandhom bżonn. F'dawn is-servizzi kollha qed issemmi hemm l-element ukoll imdaħħal ta' tan-natura f'xi ħut minnhom, le? Hija mela, aħna kull residenza għandha post li għandha ġnien, li għandha siġar, li għandha l-pjanti f'kull residenza. Mela, l-istess mistoqsija lilek, jekk persuna tixtieq tingħaqad ma' Walk and Talk, u trid tkun taf kif se tibbenifika li titkellem magħhom biex tiġi f'attività minnhom. U issa nsemmu ftit ukoll il-Walk for Mental Health li saret iktar kmieni f'Ottubru. Mela x'iridu jagħmlu? Aħna għandna l-website walk-talk.org u hemm l-informazzjoni kollha hemmhekk.
jistgħu jingħaqdu magħna fuq Facebook, Instagram, jibgħatu l-messaġġi hemmhekk. Għandna l-walks kull xahar. Jittellgħu events fuq Facebook ukoll? Fuq Facebook u fuq il-website ukoll hemm l-event ukoll hemm fejn nagħmluh. Għandna registration forms ħalli nkunu nafu kemm ħajju nies għax importanti wkoll nsemmi. Namlu l-walks fin-natura ma' wkoll nieqfu x'imkien nieħdu xaġa xorbu, xaġa x'nieklu fin-natura. Soċjalizza u titkellem iktar. In-natura l-komunità l-iktar ħaġa importanti għalina. Sewwa, sewwa. Mela, ftit ilu f'Ottubru għamiltu kien hemm avveniment li kien mixja ta' kull xahar imma fuq livell nazzjonali, fuq skala nazzjonali, il-Walk for Mental Health u x'hekk kien jisimha. X'kien l-iskop tagħha di? L-iskop tagħha biex. Għandna filmati ħa narawhom hekk u qed narawhom bħalissa. L-iskop tagħha bażikament biex semmejna l-istigma. Biex innaqsu l-istigma u nżidu l-awareness fuq is-saħħa mentali. U mhux għan-nies biss imma għal politikanti dawk li qed imexxu l-pajjiż. Tibgħatu messaġġ hemm barra. Biex nibgħatu messaġġ u huma jkunu huma jistgħu jagħmlu impatt kbir fuq is-soċjetà u għandna bżonnhom. Huma u għandna bżonn in-nies ukoll biex imexxu l-awareness u jaraw li jieħdu ħsieb dawk li jieħdu ħsieb dawk li għandhom problemi s-saħħa mentali għax aħna nitkellmu fuq in-nies li qed jgħaddew minn problemi u s-saħħa mentali imma wkoll hemm il-carers u hemm dawk jiġifieri l-aspett kollu tas-saħħa mentali mhux dawk li qed isofru biss. Fil-fatt din mixja kien hemm sejħa biex jiżdied il-finanzjament u x'hekk. Tal-aħħar 30 sekonda kull wieħed għaliex il-ħin itir, il-kooperazzjoni u l-għajnuna li ssibu mingħand il-gvern u mingħand entitajiet oħrajn biex is-servizzi tagħkom ikomplu jitmexxew il quddiem. Hija biżejjed tixtiequ iktar? Aħna bħal NGO niddependu ħafna fuq fundraising. Ovvjament qatt mhu biżejjed, jiġifieri għandna ħafna proġetti in mind li nixtiequ ndaħlu kemm bħala nazzjonalment, kemm ma' residenti tagħna li ovvjament funding huwa ta' bżonn ħafna. Bħalissa qed naħdmu fuq proġett ġdid li nixtiequ jkollna residenza fejn naqdu mothers u tfal tagħhom fl-istess residenza x'ħafna mid-drabi fir-residenzi ikollna nifirduhom u bħalissa tissir il-fondrazzjoni ta' Dar Teresa. Ġifieri he funding dejjem hemm bżonn u qatt m'għandna biżejjed. Min-naħa tagħkom l-kooperazzjoni mal-awtoritajiet għax semmejna l-walk and talk, x biżejjed tixtiequ x'iktar? Aħna għadna nistennew il-VO number tagħna. Ġifieri għadkom mhux reġistrati. Domna ftit mhux ħażin ġifieri biex għax applikajna u kellna naqa problemi u reġajna applikajna, insomma, ġifiri aħna qed naħdmu fuq il-fondi tagħna personali li għalissa grazzi tagħha peress li nużaw l-ambjent l-iktar u nofru refreshment żgħar ma tantx qed nofru flus. Imma kieku kellna iktar fondi nkunu nista' nagħmlu iktar, ħafna iktar. Grazzi Malcolm, grazzi Denis. Nofsija taret, kważi nofsija sħiħa, għad pjaċir niddiskuti da' s-sujġet, jem ħafni iktar xwieħed jiddiskuti, forsi iktar il-qoddim nerġaw naqbdu ftit ma' punti differenti, nawguralkom it-tnejn fil-ħidma ta'kom, aħna sa' samorru għal waqfa qasija ta' ftit riklami u kif nġilura samorru għal tieni parti tal-programm li kif għattilkom, hawnhekk iddiskutejna l-mixjiet fin-natura, l-ekoterapija, l-importanza li wieħed jirrelata man-natura. U fit-tieni parti se nibqgħu fuq l-istess linja għalkemm issa mhux fuq is-saħħa mentali biss. Ħanitkellmu ma' nies mill-Kumitat ta' BirdLife Malta iffurmat minn volontieri illi wkoll jorganizza ta' kull xahar kważi attivitajiet mixjiet fin-natura l-membri tagħna li huma popolari ħafna, mhux biss anka żjarat pereżempju f'riservi naturali fis-Qallija, trips illi kull ma jmur qed isiru dejjem aktar popolari. Dan wara riklami flimkien ma żewġ nistiedna oħra u kif niġu mir-riklami bħas-soltu ħammru għall-feature. Fiċe li m'għandux jaqsam xejn ma' suġġett li qed niddiskutu llum, nafu li qegħdin fl-istaġun tal-kaċċa tal-ħarifa u ftit tal-ġimgħat ilu BirdLife Malta ħarġet rendikont tal-legalitajiet li ġew osservati propju fl-ewwel ftit ġimgħat meta kienet qed itella il-kamp annwali tagħha ta' monitoraġġ sorveljanza tal-istaġun Raptor Camp u ġbarna video propju lill-legalitajiet li ġew osservati. Riklami morru għall-feature u mbagħad niġu għat-tieni parti tal-programm naturalment.
Wildlife Malta ila għal dawn l-aħħar 60 sena taħdem biex ittejjeb l-ambjent naturali ta' pajjiżna. Programmi edukattivi. Imma niġjar ta' riservi naturali. Riabilitazzjoni ta' għasafar feruti. Xogħol ta' konservazzjoni. Issieħeb magħna llum u għandna nkomplu nħarsu in-natura. Seifert Systems is investing in Malta like never before. From a new state-of-the-art sheet metal processing facility to energy-efficient and ergonomic machinery, Seifert Systems is setting new standards in capability, safety, quality, and speed. Join one of the leading innovators. Join Seifert Systems. Il-miżieb u l-aħrax lura f'idejn il-poplu. Ingħaqad magħna nhar il-ħadd li ġej 20 ta' Novembru f'mixja biex niċċelebraw din il-kisba u ngawdu l-ispazju miftuħ tal-miżieb li huwa ta' kulħadd. Se niltaqgħu ħdejn ir-riserva naturali tas-Simar fid-disa' nofs ta' filgħodu u nimxu lejn il-miżieb. Għal aktar dettalji żur il-paġna Spazji Miftuħa fuq Facebook. NeuroHelix, l-għażla naturali għas-saħħa kompleta tan-nervituri tiegħek. Ċempel issa lill-Binni TV Shop fuq 21382400. Artiġjanali f'Taqali għall-attività l-familja kollha bejn is-7 u l-24 ta' Diċembru. Gawdi l-atmosfera tal-miliet waqt li ssib rigali sbieħ magħmula minn artiġjana lokali. Dekorazzjonijiet tal-miliet, shows, logħba tfal, ikel u ħafna aktar. Tħul b'xejn. Żur il-paġna tagħna Artisan Villages Malta għal aktar informazzjoni. Sotis, prodotti għazbuħija kemm għan-nisa kif ukoll għall-irġiel. Sotis, għal-trattamenti ġewwa salons professjonali. Sotis, il-prodotti li għandek bżonn għall-kura tal-ġilda tiegħek. Sotis. Thanks a million fil-Pjazza tal-Mosta. Xelta vasta da dekorazzjonijiet tal-miliet biex iżżejjen id-dar kollha. Funtani, Christmas villages, presepji u pasturi ta' kull qies. Varjetà ta' settijiet ta' dawl għal siġar, ġonna u drop lights ta' kull qies u kulur, kif ukoll ċrief u dekorazzjonijiet oħra ta' dawl għal barra. Siġar tal-miliet u anka fiber optic bil-Bluetooth u kull tiżjina li hom. Nutcrackers u Christmas father ta' kull qies u anke mużikali. Għat-tfal għażla sabiħa ta' toys u soft toys kif ukoll dipartiment sħiħ tal-household għal dak kollu li għandek bżonn fil-kċina u d-dar. Mela dan il-miliet għat-tiżjin u rigali, żuru l-ħanut Thanks a Million fil-Pjazza tal-Mosta. Tinqdew żgur! We'll be right back.
dejja kien muġuħ Jek familja jem bilġuħ Jek kem tifel abduj tuħ Jek misċol serikeċuħ Jimportani Jimportani f'dalli klit Illi waqda zminijiet Ma jkun xemmin jikol waqdu F'dalminiet Importanti li jimmenix nistona fit-3 ta' Deċembru hemm il-maratona, il-Karitas twettaq ħafna xogħol fis-skit għenu għabiex ħadd ma jiekol waħdu f'dal-miliet. U għax inti jimpurtak ukoll. Nhar is-Sibt li ġej se ċemper fil-maratona biss il-Karitas. When you buy a royalty mattress, you're buying not just a bed. But your unique sleeping experience. Manufactured locally using the best materials and finished to your individual specifications. Royalty mattresses offer the highest level of comfort at the best prices. Because Royalty bedding is an experience in rest and relaxation designed especially for you. And will be delivered free to your doorstep. Make Christmas magical this year. Transform your home with Talira's incredible festive range. Talira. Always worth it. Nervo Helix. L-azla naturali għas-saħħa kompluta ta' nervituri tijak. ċempelissa lil-binni TV Shop fu 21-382-400. And again. So we've got a bird of prey being shot at here. Yeah, he's going down. It's gone down. Shot down. He's moving a bit agitatedly now. Yes, he's running. Oh, I can't see. It's 19th September 22, 6:19, I think. If my eyes are correct. We are at the beginning of Santa Catarina Valley. In the pool here. Honeybuzz shot at. It's the 19th of September 2022. We've just been called by a member of the public. He was walking on a footpath this morning. This is in Bezabuja, and he came across this dead kestrel. So we will now retrieve the bird and take it to the vets to try and work out why this bird is dead. Chances are, though, however, this bird is another victim of illegal killing of this autumn hunting season. It's the 21st of September 2022. It's 6:20. In the evening, we're in Tafa, and this falcon's got a gap in the right wing indicative of shot damage. It's here on the 23rd September 2022. There's a heron with a dangling leg.
sign that this bird has been illegally shot at. It was in that tree and it flew across to that side there. They come across this time of year. In one time, not 15 minutes. Yeah. 15 minutes watching me. What are you doing? We haven't seen you. We've been watching you for 15 minutes. I don't want to see you again here. Okay. This I'm working. Fine. You see, I'm working in my field. Good. You're watching me. No. I see you watching me. We never saw you. So I see you. Why not turn on the cameras? Can I watch on the camera? Sorry? Can I watch on the camera? Yes, are you watching me? I'm not watching you. No. I bring the police here. Okay. Yes, I have private property here. Just ignore you. It's the 24th of September. Unfortunately, we have just received this injured grey heron, which was found by a member of the public between Umjar and Mizib. And as you can see, it's got its left wing completely broken in half. As a result of illegal hunting. Over the past few days, we've seen a lot of these grey herons migrating through. And this one is yet another bird which was probably targeted for another illegal taxidermy collection. And these birds being big and how they are, they are a likely target for illegal hunting with how the situation is at the moment. So September. Quarter past six. It's fast asleep, it's true. Yeah, it's like hanging down. Damn. September 2022, 6:28 in the morning, just outside Wadiya. There's a quite loud nightjar caller. Lura fil-studio hemmhekk feature li għadkom kif rajtu dwar l-illegalitajiet il-ftit tip of the iceberg kif jgħidu bl-Ingliż il ġew osservati mit-timijiet tagħna fl-ewwel parti tal-istaġun tal-kaċċa tal-ħarifa li kif nafu għadu miftuħ u nagħmel appell biex dak li jkun forsi nistgħu naraw ukoll il-numru tat-telefon u l-email tagħna dak li jkun jekk jiltaqa' ma' illegalitajiet jew inkella ma' safar midruba jista' jikkuntati għana billi jibgħatilna email fuq info@birdlifemalta.org jew inkella jxemplilna fuq in-numru tal-injured birds illi qegħdin taraw proprju hawnhekk l-email u dalwaqt ukoll taraw il-numru tal-telefon. Intant niġu lura fl-studio biex inkomplu bid-diskussjoni u ħanorbtu ma' l-ewwel parti nilqa' miegħi fl-studio issa lil Teresa Cremona u lil Marcel Tellus, it-tnejn li huma mill-Kumitat ta' BirdLife Malta li jorganizza l-attivitajiet aħna nsejħulhom attivitajiet l-iktar mixjiet fin-natura. Ħanibda minnek Marcel, tmexxi dan il-kumitat li huwa kumitat li ngħidu kollu ffurmat minn volontieri. X'in huma l-attivitajiet li jiġu organizzati minn dan il-kumitat? Aħna l-iktar ħaġa popolari, ovvjament huma dawn il-famużi mixjiet, jew walks for nature kif ngħidulhom, imorru fuq postijiet, ovvjament dejjem fejn hemm ambjent sabiħ, jinkludu ovvjament wedin, l-inġervi naturali, kemm lokali u kemm anke barra. Se nitkellmu ftit fuq ta' għalija. Apparti minn hekk ukoll, ġilija minnhekk mill-darba minna diskussjonijiet, jew nagħmluhom
post partikolari pa riserva li għanna, li għanna madwar-ġerdi. Jon kalla, ġeri għamenni għom anke online. Online ġeri għamenna diskussjonijiet interessanti nadlaw s-sistema. Specialment fizzmi il-Covid, ux kienem attivitajt informazzjoni. Il-Covid nisam nisammu għaktar tarti, ġviri jess, bajna xorta ma' għodin flimkien u xorta bajna n-touch tru daw diskussjonijiet li għamenna online. Ġviri mux miexiet bi, stanka ġili tamlu diskussjonijiet fuq temi diversi marbutin mal-ambjent ux. Kenna nis-studin speċjali biex għamilna daw il-talks, kemm minn barra u anke lokali, naturalment, u ma' nis esperti fil-qasam tagħhom, kaverjaw veri speċi ta' safar, per eżempju, li rajna video fuq l-Afrika, rajna video ieħor għandna fuq l-Ingilterra wkoll, kenna mistieden mill-Ingilterra u għamilna preżentazzjoni minn hemmhekk ukoll li kienet interessanti sma u mhux hekk biss daw id-diskussjonijiet li għamilna. Li kienu online attiraw anke audienzi internazzjonali. Il-fatt li għamilna online, on Zoom, kien hemm aċċess internazzjonali u I must say li kienu veru well attended as well. Intom komitat iffurmat minn volontieri, basikament, ġifieri kif bdiet dijek, kif inħoloq da? Jiena dejjem bdejt kont nagħmel l-education activity tal-Bird Life. Mbagħad kont waqaft u stidnuni biex nisi volontira mal-attivitajiet li nagħmlu. Qegħdin għandu kun xi sitt minn nies u kull darba li għandna mixja fil-kampanja nagħmlu scouting qabel, insibu gwida forsi biex jitkellem fuq il-flora, l-fona, l-għasafar li naraw, jtiru. Nippreparaw speċi kif li ma naħħiet ta' Malta jmorru jew barra minn Malta, Marcel jagħmel ħafna mix-xogħol li involut tal-preparazzjonijiet. Aha. U sa sissa dejjem kienu attendew ħafna nies. Fil-fatt, għax jien ieħor il-promotion tagħhom ovvjament mill-uffiċċju, ma ġifi dejjem tmen inruh. 50 ruħ, 60 ruħ, 70 ruħ. Dejjem fully booked. Dejjem fully booked. Meta jkun hemm ix-xita naħseb jibżgħu ftit il-mattina xi jaqtgħu qalbhom. Imma jkun hemm waiting list ħafna drabi. Dejjem jkun hemm waiting list is-soltu niddiżappuntaw in-nies li ma nistgħux nieħdu iżjed minn. Għaliex fuq mixjiet tagħmel waiting list? Spjegawlna ftit. Ħa ngħidlek aħna nippruvaw li speċi kull 10 minn nies ikun hemm xi ħadd mill-volontija li jħossib in-nies. Nipprovaw li di mhux ġirja, ġifieri aħna nimxu fil-kampanja biex nistrieħu, nissimgħu l-għasafar, naraw hemm nies li jiġu biex jieħdu ritratti, allura nistennuhom biex jieħdu ritratti u nipprovaw li joqogħdu mal-grupp imma peress li nkunu 5 volontira nisseparaw il-grupp ukoll. Ekki kollom zon xie għajnuna nejnu għom, ekki kollom zon xie informazzjoni, per esempio, kultant naddu miħdej xie monument storiku, jew xie fortissa natu għom ftit informazzjoni, nispiegaw ftit. Etnaraw ritratti ta' uħut minn mixjiet palissa. Iva. Marcel, ġivi kif għedtaj Teresa, mux sempliciment taqba t-organizza miex jaw titlaq, fija u koll l-organizzazzjoni taħħa. Mux taqsek faċ li, appuntu. Għajden għafti, t-tessir pre-walk, u pre-walk hija importanti, għax pre-walk għat t-deċidi it-trejqa kif ħatkun, xie kualità ta' trejqa hija. Ġili kena nsibu ostakoli u għol, ġiviri, naraw li ma mistux fuq art privata, ovvjament. Però importanti ħafna li ssir il-pre-walk. Ġili kena nikklerjaw ċertu areas, li huma pubbliċi, biex nagħmluhom passabbli, ovvjament, għal-parċipanti. Fuq kont sansaqsi, ġifieri. Irrid inżid ukoll li l-pre-walk tiddeċiedi anke il-min ħa nistiednu jew l-etajiet ta' tal-walks. Għax ikollok ċertu anka terren differenti. Dejjem klassifika u l-mixja jew tkun faċli, ta' tkun faċli nistgħu nistiednu nies anke bil-familji. Tista' tkun faċli u daqsxejn diffikultuża, u jekk tista' tkun anke diffikultuża wkoll ikollna wkoll jiġifieri. L-ostakli. Importanti li wieħed jikklassifika l-mixja li ħa nagħmlu u hens il-pre-walk hija mass ovvjament biex wieħed anke. L-ostakli li qed issemmi kelli programm iktar kmieni fejn kelli remblers, pereżempju, li jorganizzaw dawn il-mixjiet kollu. U jsemmulek il-public
pathways li huma blokkati, il-problemi ta' kaċċa u insib, ġidaw tiltaqgħu magħhom ukoll matul il-mixjiet? Ovvja, kellna postijiet fej għalluna l-lectures ux, you know, keep away. We had to keep away, ovvjament. Meta tisma' dan il-diskors, m'hemmx tagħmel. Però having said that, ukoll anke għandna postijiet, pereżempju fej kellna warbu anke ċertu ġebel pjanti li huma fil-nofs. Ħaġiex ħażin ta' nitkellem jiġifieri. Biex nikkredjaw il-pathway biex tkun aċċessibbli għal kulħadd naturalment. U nagħmlu l-scouting qabel biex inkunu nafu pereżempju fi żmien il-kaċċa ma nersqus ċertu postijiet li huma hotspot. Biex nevitaw konflitti problemi. Ħalli tkellmu ftit dwar barra minn Malta saqalli għax naf li huma popolari ħafna u qed iżidu fil-popolarità. Però għandna advert break qed jgħidu li ħammaru għal waqfa qasira ta' ftit riklami u kif niġu lura nkomplu niddiskutu. Rilassa f'ambjent tranquill il-bot mil-ġenu l-istorbi tal-ħajja ta' kuljum, żur waħda mir-riservi naturali ta' BirdLife Malta u gawdi l-kampanja u l-habitati differenti tal-gżejjer Maltin. F'dawn is-siti uniċi tista' titgħallem aktar dwar l-ekosistema, l-ispeċi lokali tal-flora u l-fawna u fuq kollox tqattaf titħin għall-natura. Ir-riserva naturali tal-Għadira fil-Mellieħa toffri spazji miftuħa u medda ta' bursa l-mastru. Is-simar bis-swit il-bajja tax-xemxija toffri zona bis-siġar tal-Brook bil-qasab li joffri kien għal diversi għasafar. Ir-riserva tas-Salina fil-limit tal-Awra iżewwa l-istorja ma' l-ambjent naturali. Il-Foresta 2000 taħt it-Torri l-Aħmar toffri mixjiet mill-isbaħ f'bosk li jestendi kważi minn kosta sa kosta b'veduti pittoreski. Miftuħin fi ġrani tuħinijiet differenti matul il-ġimgħa kif ukoll nhar ta' sibtu ħadd, id-dħul għar-riservi ta' BirdLife Malta huwa dejjem b'xejn. Il-miżieb u l-aħrax lura f'idejn il-poplu. Inaqgħad magħna nhar il-ħadd li ġej 20 ta' Novembru f'mixja biex niċċelebraw din il-kisba u ngawdu l-ispazju miftuħ tal-miżieb li huwa ta' kulħadd. Se niltaqgħu ħdejn ir-riserva naturali tas-Simar fid-9 nofs ta' filgħodu u nimxu lejn il-miżieb. Għal aktar dettalji żur il-paġna Spazji Miftuħa fuq Facebook. Nervo Helix. L-għażla naturali għas-saħħa kompluta ta' nervi turi tiegħek. Ċempelissa lill-Binni TV Shop fuq 21-382-400. Visit the Malta National Aquarium to experience our unique fish displays and the reptiles and amphibian zone. Free entrance to the aquarium will be given to all children when dining at La Nave Bistro. BirdLife Malta ila għal dawn l-aħħar 60 sena taħdem biex ittejjeb l-ambjent naturali ta' pajjiżna. Programmi edukattivi. Imma niġjar ta' riservi naturali. Riabilitazzjoni ta' għasafar feruti. Xogħol ta' konservazzjoni. Issieħeb magħna llum u għandna nkomplu nħarsu in-natura. Seifert Systems is a pioneer of sustainable manufacturing in Malta. The first manufacturing company to be certified CO2 neutral, we are reducing our footprint both from operations and our product's life cycle. We have over 2,800 solar panels on our facility and added a further 330 this year. We are employing cutting-edge technology to gradually supply all our own electricity and water. Join Malta's sustainable manufacturer. Join Seifert Systems.
Sotis, prodotti a sbuħija kemm għan-nisa kif ukoll għall-irġiel. Sotis, għal-trattamenti ġewwa salons professjonali. Sotis, il-prodotti li għandek bżonn għall-kura tal-ġilda tiegħek. Sotis. Neurohelix, l-għażla naturali għas-saħħa kompleta tan-nervituri tiegħek. Ċempel issal il-Binni TV Shop fuq 21-382-400. Naturalment qed niddiskutu l-mixjiet fin-natura u l-attivitajiet fin-natura organizzati minn BirdLife Malta permezz tal-membri tal-kumitat li jħossi proprju dawn l-attivitajiet. U tkellimna dwar il-lokal, dwar il-mixjiet, dwar id-diskussjonijiet l-attivitajiet fir-riservi. Però naf li waħda mill-aktar attivitajiet li tagħmlu kull sena, ġieli aktar minn waħda, li hija Popolari Ferm ukoll tkun fully booked, waħseb wara kemm jekk ta' Malta għandhom bżonn preparazzjoni tardin, għandha bżonn preparazzjoni, huma żjarat fis-qallija fejn dejjem marbutin ma' natura, agriturizmo, dejjem ma' riservi naturali. Din is-sena diġa kien hemm waħda, u naf li hemm pjanati oħrajn, dawn huma attivitajiet li qed iżidu fil-popolarità u dejjem fully booked. X'inhu huma Marcel x'tagħmlu eżatt? Ara, hemm għalija hemm skop trement li wieħed jiskopri, hemm sajts inkredibbli u veru veru ta' natura u ambjent matara li bħalu. Waħda mill-iktar sajts popolari li għanna, per eżempju, morru Vendikari. Vendikari hija riserva naturali inkredibbli, la safar li tara hemmhekk hija xi ħaġa speċjalment fil-rebija, jew anke fil-ħarifa, huwa xi ħaġa li tittara biex temmina jiġifieri. Naraw fil-mata tal-aħħar waħda. U nista' nsemmi wkoll waħda mill-aħħar attivitajiet li għamilna dal-axħar hija l-famuża Cava Grande, per eżempju. Din hija mixja li mhix faċli, hija pjuttost faċli diffiċli, ma moderata diffiċli għandi moderata diffiċli, inżinna fondo ta' 200 metru bej wieħed u ieħor, jiġifieri hemm ċertu element ta' enerġija li hemm bżonn wieħed biex insel misfel, però l-post huwa tal-aġab. Tittaraħ biex demnu. U dawn huma riservi naturali. Din hija riserva naturali famuża, Cava Grande. Il-mexxija mill-Lipu li hija l-partner ta' BirdLife Malta. U tammin insemmi aħna fil-mixjiet li norganizzaw fuq Qalija, aħna għandna assoċjazzjoni kemm Malek Ambjente sewwa ġol Italja u anke mal-Lipu. U ġieli organizzina fit-tadvet anke in conjunction mal-Lipu. Lipu hija legata għaljana protezzjoni ċoċelli. Ekku, li għal-BirdLife partner sija BirdLife Malta fl-Italja. Malta, l-Italja. Jiviri, għanna assistenza u jajnuna ħafna. Għax fejn ma naslux aħna biex namlu pre-walk aħna, morru aħna. U ma jiskawtjaw erja li jina, jirrekomendawna erja u morru fuqa. U għemmek ikonna gwida, jġveri għanna we have what we want u nistaw meċu bla difficulta. Daw esperienzi li huma forsi daċħie edit value, għax inti għettati u kol pakket li l-mini attendi, ux? Aha, norganizzaw il-ferry, il-coach, mbagħad ikonna l-mixja. Kienem gwida, u nassu. Dejjem ikonna gwida, dejjem. Għal-lokal? Aħna ġili nitilaw aħna niskawtjaw imma meta titla u forsi tajt ħammur post riserva, nindu daw li mux tajjeb għal ċertu kategorija ta' aha, tkun diffiċli jew xi ħaġa. Allura hekk diġà tlajna nsibu xi reprezentant ta' Lipu jew xi riserva naturali oħra u jorganizzaw il-walk huma. Aħna mbagħad ovvja ma tistax titla s'Qalija jew Italja fejn ma tikolx, allura mbagħad norganizzaw ikla xi agroturizmu. On the way back, forsi nifqu sija Pozzallo jew hekk ikollna ftitħin iżjed nifqu x'imkien ieħor u mbagħad naqbdu l-ferri. Hija ġurnata twila ma rewarding ħafna. Marcel? Eħe, apparti ġifiri, dat nitkellmu fuq day events. Day trip. Apparti day events, ġeri għamilna long weekend u koll. Fis-qalija. Long weekend fis-qalija, interessanti mens, dejjem fil-kampanja, dejjem fil-baħ.
ħannajdu hekk. Rajna għajna ma' agriturizmos inkredibbli, irviri, u sabiħ tagħhom li qed jiekol anke kollox prodotti tal-lokali. Kollox lokali, kollox għamlu lokali. Għamilna waħda nista' nsemmiha għamilna n-Nebrodi, n-Nebrodi u għal-Montani ta' wara għadetna, post sabiħ immens. Għamilna 4-5 hemmhekk jiġifieri u veru hemm xar hemmhekk, plus li ovvjament għamilna mixjiet fil-widin kuljum tista' tgħid. Iva, u post ieħor li morna, morna proprju fiċ-ċentru tal-Italja, morna ġo bosk tal-żebbuġ. I mean, kemm post li jsawwar iż-żebbuġ huwa proprju l-Italija. U għadna ġo agriturizmu hemmhekk f'nofs bosk taż-żebbuġ, għamilna 3-4 ijiem minn hemmhekk l-istess, nduru l-madwar kollu hemmhekk, hemm kavi jew fondom fondoq kemm trid jiġifieri hemm. U x-xenarju huwa xi ħaġa tal-għaġeb. Qed nippruvaw nħajru nies għax qed nruhom il-filmati tal-aħħar żjara. Nassumi li jkun hemm nies li huma regolari u kemm għal tiftejiet ta' Malta u anke għal tasqallija, ġifieri illum draw jiġu. Jkun hemm ħafna nies differenti, ġifieri ġieli jkollna l-istess membri u ġieli jkollna ħafna barranin iżjed minn Maltin. Ġifieri tvarja skont fejħa tmur. Importanti li min jiġi magħna mhux ħanaġlu aħna, ġifieri nagħtu ħin il-kulħadd. Ninkoraġixxu n-nies li jissimgħu l-għasafar bħalma qalu l-mistidni ta' qabilna importanti li tistrih meta tkun fin-natura dik hu l-prinċipju li l-iskop wara kollox. Eżatt, tara li hawn madwarek, is-siġar, l-ambjent, kultant tagħmel ix-xita, tapprezza li hija xi ħaġa naturali wkoll u aħna nibqgħu għaddejjin anke meta jkun hemm ix-xita. Li l-ambjent għalhekk hija tem naturali biex aħna ngawduh u nistrieħu. La semmejna l-sqallija, tajjeb ħanaraw dan il-feature għandna feature qasir bil-mużika li jirrakkonta waħda miż-żjarat li għamiltu fis-snin li għaddew jekk minister żball tal-2019. Thank you.
2018 qabela 2019. Ftit minn kollox ġemmek iċ-ċentru storiku ta' ċertu bliet jidher vera interessanti. Le, nippruvaw aħna li ndaħlu kollox fejn jista' jkun, jiġifieri jekk għandna ħin għaliha skont kemm tkun twila l-mixja. Imma jekk nistgħu ndaħlu xi viżit għal xi villaġġ jew xi ħaġa u hemm ħaġa storiku ndaħlu ukoll. L-aħħar mixja li għamiltu kienet minhux il-Majstral u naf qed ippjana waħda issa f'Diċembru x'hekk ninsabu fil-bidu ta' Diċembru. Iva, f'Diċembru ħan nagħmlu waħda għawdex. Suppost tkun Marsal Fon Asri, Asri Zebbuċ u mbagħad ninżlu ix-xlendi biex niklu hemmhekk u nerġgħu niġġilu. U x'irid jagħmel dak li jkun biex jingħaqad ma' dawn l-attivitajiet? Aħna ovvjament nħabruhom fuq Facebook. Dejjem qegħdin mħabbrin fuq social media, għandna l-website tal-BirdLife ovvjament, għandna l-email address tagħna jekk tiżeb birdlife.org. Hemm aċċess faċli li wieħed jista' jara l-attivitajiet li hemm. U jekk kienu interessat, ovvjament, kull ma jtijam il-nizjej. Għafna minnom ikunu bil-booking u xek, la formula? Ħafna minnom, mux ħafna, l-attivitajt kolla li namlu u ma bil-booking. Pero dejjem kważi bxek. Raġuni valida u koll. Għabba n-numri. Aħna, ovvjament, n-numri ikunu limitati għal-fini ta' sekurta u anke għal-fini ta' assikurazzjoni, għax ma semmejniex. Importanti li kull event għandna jkollna għandna assikurazzjoni ġenerali li tikkaverja l-events kollha li nagħmlu mal-BirdLife. Irridu ngħidu wkoll li ħafna mill-attivitajiet jekk ma jkunx hemm jekk involut ikunu b'xejn, però dejjem nagħtu priorità lill-membri dawk li huma membri ta' BirdLife Malta, mhux hekk? Nistiednu lil kulħadd sewwa. Bażikament, ma peress li aħna NGO. Ekku. Nippreferixxu li tagħtu support, jagħtu support tagħhom u jsiru membri tal-BirdLife hekk jiġġivu d-dettalji ta' li jagħmlu BirdLife u kollox. L-attivitajiet kollha jkunu informati. Aha, u jagħtu support u jkunu jafu mill-ewwel x'ħajġi. Hawnhekk qed naraw filmati ta' attività li mhijiex attività organizzata direttament minnkom, però hija l-Walk for Nature li tirorganizza kull sena BirdLife Malta u intom ukoll tagħtu sem tagħkom ġifieri anke f'attivitajiet oħrajn iridu ngħidu mhux biss l-attivitajiet li organizzaw esklusivament intom. Iva, ħna natu full support, ovvjament, l-attività l-oħra kollha tal-BirdLife, fostom dina, li d-semmejt. Dinja fundraising. Walk for Nature, ninvolvu ħafna tfal u zazah, jisir jafu ħafna iktar fuq l-ambjent, ovvjament, dejjem jisibu trejqa li tkun adatta, ovvjament, għal-ċirkostanzi. U jess, dejjem kienet well attended, ma sej, u aħna nittrazzawa kem fuq part il-website għana, għanna web page u koll għall-Events and Activities Group fejn invitaw il-membri kollha biex jissapportjaw dal-event. Kelma tal-axħar xulħin itir, naf li hemm diversi entitajiet oħrajn illi issa qegħdin qabdu lill-Kumitat ta' BirdLife Malta biex jorganizza l-attivitajiet ukoll u xi xraw. Ekku, ekku, hemm corporate bodies palmu mal-banek u palmu ma' kreditti li huma interessati li aħna nagħmlu events propju għalihom. Specifikament għalihom. U din hija xi ħaġa li qed neħdu gost biha għax nsiru nafu li l-xogħol li qed nagħmlu qed jiġi apprezzat. Ovvjament, yes, we are there to Saħan, s-tra għamiltu vjaċċals għalija u għal-wihet mil-banek? Wihet mil-banek, għanta għamlu l-event speċjali għalija, yes, u yes, għajkun speċifikament, you know, on request għan għajdu għek. Prosit. Naħseb nistaw niqfu għaw għal xilħin tarinna. Grazzi Teresa, grazzi Marcel, kienu 20 minuta interessanti. Nisperaw illi ovvjament inħajrukom tattendu għal dawn l-attivitajiet. Qabelna la nagħti ħars lejn xi attivitajiet li għamilna fil-ġimgħat li għaddew, għandna filmat qasir ta' attività li kellna li kienet suċċess, kellna l-Euro Bird Watch Weekend, semmejni anke matul programmi iktar kmieni, għamilna attività fir-riserva naturali biex infakru dan l-avveniment illi jsir madwar l-Ewropa kollha minn BirdLife International, aħna bħala wieħed mill-partners fil-familja tal-BirdLife organizzajna bird ringing għal numru ta' persuni li attendew, bukjaw attendew is-sibt u mbagħad il-ħadd għamilna sessjonijiet ta' bird watching fil-busket li għalihom attendew ukoll numru ta' familji. Dik kienet attività biex tiċċelebra
il-passa tal-ħarifa illi saret propju matul ix-xhur illi għaddew. Dawn l-attivitajiet flimkien ma' attivitajiet oħrajn illi semgħinilkom f'dan il-programm illum fit-tieni parti b'mod speċifiku huma miftuħin dejjem ngħidulkom għall-pubbliku kollu. Huma b'xejn ħafna minnhom u tistgħu tingħaqdu magħna u hekk tgawdu ż-żbuħija ta' pajjiżna u n-natura illi ddawarna. Ila nieqafgħu nirringrazzja l-mistiedna kollha li kelli llum, nirringrazzja d-direzzjoni u anke l-kru illi kelli hawnhekk mexxija mid-direttur Paul Galia. Nirringrazzja wkoll il-make-up artist Janelle Marie illi tagħmel il-make-up lili u l-mistiedna tiegħi bi prodotti Sotis, Peach and Sorrel, Janelle Marie di make-up artist bi prodotti Sotis ta' kull ġimgħa u nirringrazzja wkoll il-Vigo Menswear għall-ħwejjeġ illi sponsorjaw li ta' kull ġimgħa. L-appuntament tiegħi għal magħkom huwa għal bħalhom ġimgħa fl-istess ħin fid-9 u nofs u 5 ta' filgħaxija, anzi bħalhom ġimgħa mhux se jkollna programm għaliex se jkun hawn attività qed ixxandar live fuq Net Television, aħna niltaqgħu l-ġimgħa ta' wara fil-15 ta' Diċembru. Grazzi tal-li kontu magħna l-lejla. Serata tajba. Naturalment, jixtieq jirringrazzja lil Peach and Sorrel Wellness Center bi prodotti Sotis. Vigo Makeup by Janelle Marie bi prodotti Sotis. Erġa' segwi dan il-programm fuq Net on Demand. Show created exclusively for Malta. A spectacular story of love, adventure, and community. Join us at the MCC in Valletta from the 24th of November till the 18th of December. Get tickets from cirquedusoleil.com/Amora. Unleash your senses. Celebrate Christmas with the gift of good taste.